Ibrahim Benjedi ta' nazzjonalità Libjana weħel 4 xhur ħabs wara li ammetta li kiser il-kundizzjonijiet imposti fuqu brabta mal-ħelsien mill-arrest. Fl-2016 il-Libjan kien involut fi ġlieda f'Paċeville biex wabel tas-samuraj. Allegatament hu raġel ieħor kienu attakkaw biex wabel żewġ bouncers f'Paċeville. Filwaqt li fl-2018 allegatament huwa weġġa gravi raġel ieħor meta kien involut fi ġlieda. Huwa kien ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq ta' kundizzjonijiet, fosthom li jiffirma fl-asta tal-pulizija. Huwa kienet jiġi mfittex mill-pulizija wara li kien ilu minn Novembru ma jiffirma fl-assa. L-Ispettur Mark Merċieqa qal li tlieta tfaċċa fil-kwartieri ġenerali tal-pulizija. Żagħżugħ ta' 24 sena minn Marsa Xlokk ammetta l-akkużi ta' traffikar ta' droga. It-tlieta fit-8:09 ta' filgħaxija l-pulizija mill-iskwadra ta' kontra id-droga arrestat 3 irġiel f'żewġ operazzjonijiet separati brabta ma' traffikar ta' droga. Wieħed minnhom kien iż-żagħżugħ ta' 24 sena. Il-pulizija waqfu l-vettura fil-Fgura wara li kienet ilha ssegwiha. Bil-pulizija kellha informazzjoni li s-sewwieq kien fil-pussess ta' droga, allegatament biex tiġi traffikata. Huwa ġie arrestat wara li tfittxija fil-vettura nstabu aktar minn 20 qartas b'sustanzi allegatament kokaina u kannabis, kif ukoll ammont ta' flus kontanti. Il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo tagħtu l-ħelsien mill-arrest u sentenza fil-konfront tiegħu se tingħata f'Settembru illi ġej. Intant waqt li kienet qiegħda ssir din it-tfittxija, il-pulizija nnutaw li fl-istess triq kien hemm vettura b'żewġ tirġiel fiha li deru qegħdin jaġixxu b'mod suspettuż. Għaldaqstant avviċinawhom u wara li saret it-tfittxija fil-vettura u fuqhom instabu diversi pakketti allegatament droga kannabis. Iż-żewġ tirġiel wieħed ta' 16-il sena u l-ieħor ta' 21 sena ġew arrestati. Il-pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha. Gilbert Gallia ta' 28 sena kien liberat minn akkużi ta' użura. Huwa kien mixli li jeddet persuna li selfet xi flus minn għandu u li kawża biża li tintuża vjolenza tant li l-vittma l-ftit ma kommettit suwiċidju. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud sabet li għalkemm il-vittma kien xett huwa kien naqas li jidher meta kellu jsir il-kontroeżami. Peress li d-diviża ma statx tivverifika l-verżjoni tal-vittma, il-qorti ħassret mill-proċeduri l-verżjoni tal-vittma. Il-qorti sabet ukoll li mill-qbija tal-evidenza il-prosekuzzjoni naqset milli tipprova l-akkużi fil-konfront tal-imputat.